din Elizabeth. Elizabeth kienet għaddejja b'ħajjita normali u skopriet li kienet marida. Qaluli li sabu breast cancer. Kien xokk kbir, immutajt. Elizabeth sabet għajnuna kbira mingħand il-hospice. Vera mingħajr trombi ta' xejn, imma tant jagħmlu ħafna ġid. Jaġbuk, għax daw ara kemm jaraw nies. Ara kemm għandhom bżonn finanzi. L-għajnuna tal-hospice hi imprezzabbli. Però ħaqhom mhux għax qed ngħidlek, ma jkolli nħallashom, ma nafx kif jista' jkun inħallashom. Għall-hospice jiena nħossni li jien kważi kważi waħda minn tal-familja tagħhom. Għaliex, you're not just a number. Elizabeth, tagħmilek appell. Nixtieqkom kull min qed jarana fuq it-television. Għandhom bżonn ħafna finanzi jekk joġobkom. Ngħinuhom kulħadd, għaqdiet, kulħadd, każini, minn qalbi ngħid li vera jagħmlu man-nies u m'għandix kliem kif ħanirringrazzjahom. Bl-imħabba, naslu.